F'intervista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern li se tkun qed tiffaċilita l-investiment miż-żgħażagħ fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. X'se nkunu qegħdin nagħmlu biex ninċentivaw liż-żgħażagħ tagħna jkomplu jimrħu fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni. Qafas strutturat, qafas sigur li jista' jgħin liż-żgħażagħ tagħna mhux biss li jagħmlu atti ta' kummerċ imma pereżempju li joperaw ukoll kont bankarju. U dik se nkunu qed inniedu din ir-riforma fil-jiem li ġejjin ħalli nibqgħu nimbuttaw dal-qafas tant importanti u s-settur tant importanti tar-riċerka u l-innovazzjoni fost iż-żgħażagħ tagħna. Dan il-proġett ħareġ minn proposta tal-Fondazzjoni J. Malta li tkellmet mal-Prim Ministru dwar id-diffikultà li jsibu żgħażagħ biex ikunu jistgħu jaċċessaw servizzi essenzjali biex jaħdmu f'dan il-qasam. F'din l-intervista l-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar il-qasam tal-kultura f'pajjiżna. Huwa settur dak tal-arti u l-kultura illi jiddefinixxi s-saħħa ta' pajjiż. Ktara l-investiment kif kien fl-2014, il-pajjiż kien jinjetta 32 miljun lil dan is-settur tant importanti. Illum fl-aħħar budget tajna 125 miljun euro, ġifieri 4 darbiet iżjed. Jekk tara l-ammont ta' nies li sal-2013 kienu jaħdmu f'dan is-settur kienu 3000. Illum għandna 7000 maqbuża aktar mid-doppju. F'dan ir-rigward il-Prim Ministru rrimarka kif bħalissa dej x-xogħol meħtieġ biex pajjiżna jkollu l-culture hub li se jservi ta' post fejn l-arti tkompli tikber u tissaħħaħ. Temm oħra li Dr. Abela tkellem dwarha hija l-mod li bih il-Gvern qed iwettaq il-ħidma tiegħu primarjament brabta mal-konsultazzjonijiet pubbliċi li qegħdin jissarfu fi proġetti u politika li tkun tirrifletti l-ħtiġijiet veri tan-nies. Insemmi l-public consultation tal-eutanazja. Daħlu 15,000 submission fiha u bdilna. U ċaqlaqna, għax nemmen fil-kontribut ta' diskussjoni pubblika. L-istess Malta Vision, il-prodott tal-stakeholders tal-poplu, tat-tfal, taż-żgħażagħ, tal-anzjani u għall-grazzja tal-laf nemmen li tkun game changer għall-iżvilupp ta' pajjiżna li jimbotta s-sostenibilità ta' pajjiżna l-qudiem.